Il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex jagħti vuċi lil Għawdex u li jħares l-aqwa interessi tal-Għawdxin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt il-preżentazzjoni tal-kandidati Għawdxin li se jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali f'Għawdex. qal li l-Partit Soċjalista qatt ma jemmen fil-Kunsilli Lokali u għall-Prim Ministru Joseph Muscat il-Kunsilli qatt ma kienu super favoriti. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista kien għadu u se jibqa' l-Partit tal-Kunsilli Lokali għaliex kien il-Partit Nazzjonalista li waqqaf il-Kunsilli u saħħaħhom u tom il-poteri u r-responsabiltajiet u l-fondi matul is-snin. Qal li kien il-Gvern Soċjalista li sentejn ilu ħassar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u issa ħassar l-elezzjonijiet tal-Kumitati Amministrattivi fosthom 3 f'Għawdex. Qal li mill-Oppożizzjoni wkoll il-Partit Nazzjonalista jinsab impenjat favur il-Kunsilli, tant li ppreżenta 80 proposta fir-riforma tal-Kunsilli Lokali. Iżda hawnhekk ukoll il-Gvern Soċjalista ikkonferma li ma jemminx fil-Kunsilli u rema l-maġġor parti ta' dawn il-proposti li setgħu jagħmlu verament id-differenza fil-ħajja tan-nies. Dawn il-proposti kienu jinkludu diversi oqsma fosthom il-qasam soċjali, is-sigurtà u l-infurzar, il-finanzjament u l-fondi Ewropej. L-Oppożizzjoni dejjem hemmnet fil-Kunsilli Lokali, l-Oppożizzjoni għadha temmen fil-Kunsilli Lokali, temmen fil-Kunsilliera tagħna, tippreżenta numru ta' konsilliera illi nafu li jħud minnhom diġà taw servizz, oħrajn huma ġodda, imma b'serjetà qed jagħtu l-ħin tagħhom id-dedikazzjoni tagħhom biex jistgħu jkunu ta' servizz għalikom. qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat jinsa li kien il-Partit Nazzjonalista li ħarġ bl-idea u direzzjoni ċara dwar il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Huwa qal li dwar il-link permanenti bejn Malta u Għawdex, il-Gvern Soċjalista m'għandux jagħmel kollox kif irridu jew flama, iżda l-ewwel irridu jsiru r-rapporti kollha u jiġu pubblikati u jkun hemm konsultazzjoni pubblika. qal li l-Għawdxin għandhom bżonn ta' investiment serju fil-konnettività għax il-Gvern Soċjalista baqa' qatt ma investa fir-raba vapur u lanqas daħħal il-Fast Ferry Service. Għax mhux il-konnettività rid, mhux l-aqwa interess tal-Għawdxin rid, imma li jiddeċidi hu kif irid ma' min irritu u bil-kondizzjonijiet li irritu. Dik hija d-differenza. Il-Partit Nazzjonalista illi huwa għodda vejkolu illi nistijaw li jimmilitaw ġewwa fih qegħdin hemm mas-servizz. qal hemm billi ringrazzja lill kandidati kollha li se jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista u qal li jinsab konvint li dawk li se jiġu eletti se jagħmlu d-differenza għall-aħjar fil-ħajja tal-familji Għawdxin. Fl-istess attività tkellem ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall Kunsilli Lokali Robert Kutajjer huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista f'25 sena mhux biss wellet il-Kunsilli Lokali imma saħħaħhom. Issa anke mill-Oppożizzjoni qed jagħti l-kontribut tiegħu ukoll. Il-Partit Nazzjonalista wellet il-Kunsilli Lokali għax hemm li jistgħu jagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies. Tkellem ukoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla. Huwa sostna li Għawdex hemm bżonn li jingħata status ta' reġjun sabiex jinġiebu aktar fondi mill-Unjoni Ewropea. Huwa temba appell biex fil-25 ta' Mejju l-elettorat Malti jagħti tbeżbiża lill-Gvern sabiex ibiddel l-attitudni tiegħu għax l-Għawdxin qed iħossuhom minsija minn dan il-Gvern.